għalija u għall-partit int għandek valur. U int tista' tagħti valur aħjar lil dan il-pajjiż. Nemmen fik, fiduċja f'Malta. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kienet indirizza tieni sessjoni tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Nemmnu fik, fiduċja f'Malta. Tul din it-tieni sessjoni li saret fil-Pjazza tal-Qrendi, Bernard Grech wieġeb għal diversi mistoqsijiet ta' dawk li kienu preżenti, mistoqsijiet li kienu jitrattaw diversi suġġetti differenti li jolqtu b'mod dirett lil Maltin u l-Awċin kollha. Mistoqsi dwar is-sitwazzjoni preżenti tal-COVID-19 f'pajjiżna fejn in-numri reġgħu bdew jiżdiedu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li l-Partit Nazzjonalista sa mill-ewwel ġurnata kien kontinwament f'diskussjoni baqal u għamel ukoll riċerka ta' x'għandu jsir f'ċirkustanzi differenti fejn saħansitra ħareġ bi proposti li jagħmlu sens. Bernard Grech fakkar kif fost l-oħrajn il-Partit Nazzjonalista ħareġ proposti dwar kif nistgħu nirkupraw it-turiżmu f'Marzu li għadda fejn kien qal li apparti PCR test qabel jiġi xi ħadd minn barra hemm bżonn li jsir rapid test mal-persuna tasal f'Malta. Dan għaliex ma jfissirx li jekk ma jkollokx il-virus 72 siegħa qabel m'għandekx il-virus malli tasal f'pajjiżna. Ejjew il-koll nifmu li s-soluzzjonijiet biex dal-pajjiż jimxi l-qudiem mhumiex proprjetà biss tal-Gvern Laburista, imma tagħna l-koll. Wara l-koll flimkien fil-COVID għandna dmir li nibqgħu naħdmu, nipproponu u nissuġġerixxu. Meta kien mistoqsi dwar il-proċess ta' tiġdid fil-Partit Nazzjonalista u dwar it-tema tal-Kunsill Ġenerali, Bernard Grech qal li rridu nibqgħu naħdmu b'entużjażmu biex anke Maltin u Awċin li għadhom ma twildux ikollhom Malta aħjar. Dan il-pajjiż mhuwiex tan-nazzjonalisti, dan il-pajjiż mhuwiex tal-laburisti, dan il-pajjiż mhuwiex ta' dawk li m'għandhomx partit, dan il-pajjiż huwa tal-Maltin u l-Awċin kollha. Illum dik il-maġġoranza sikta bdiet tiftaħ ħalqa u semma leħinha. Għamlu kuraġġ għaliex dan il-pajjiż iva beda jersaq lejn in-normalità. Inkomplu naħdmu, inkomplu niġġeddu, inkomplu ninfetħu, inkomplu naħdmu flimkien, inwarbu d-differenzi, innaħħu l-prioritajiet individwali u l-priorità Malta għax nemmnu fik, għax fiduċja f'Malta naħdmu il-koll flimkien. Meta kienet iwieġeb għal mistoqsijiet tan-nies, Bernard Grech itkellem ukoll dwar l-aħbar pożittiva li ħarġet fl-aħħar sigħat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja lil Chris Pereġin tal-li laqa l-istedina tal-Partit Nazzjonalista biex jaħdem favur il-futur ta' pajjiżna. Aħbar pożittiva, persuna li trid Malta aħjar, persuna li telqet kollox warajha biex l-ewwel tagħmel lill-Partit aħjar u mbagħad tagħmel lil Malta aħjar. Bħal Chris Pereġin li nirringrazzjah naf li hemm għexieren, mijiet u anke eluf, saħaq Bernard Grech. Tul it-tieni sessjoni tal-Kunsill Ġenerali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista wieġeb ukoll mistoqsijiet dwar iż-żgħażagħ, l-anzjani, il-ħaddiema, il-familji, in-negozji u l-NGOs fost l-oħrajn fejn semma kif il-Partit Nazzjonalista ser jibqa' jaħdem favur kull persuna fis-soċjetà biex kulħadd ikun jista' jgħix ħajja aħjar. Dan se jsir billi ikompli jisma' lin-nies u jkompli joħroġ aktar proposti konkreti matul il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin.